L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Wedna spazji miftuħa u qed nagħtu spazji miftuħa. Saħaq dan il-Prim Ministru Roberta Bela waqt l-inawgurazzjoni taż-żona għal kunċerti fil-Park Nazzjonali f'Taqali b'investiment ta' 16 miljun euro. Dan l-investiment ra żona li kienet fabbrika tal-konkrit u post abbandonat. Tinbidel f'park rikreattiv li mistenni jilqa' avvenimenti kbar u spazju aħdar miftuħa l-familji. Flimkien ma' spazju mdaqqas sewa rekreazzjoni tal-familji, din iż-żona se jkollha dressing rooms u backstage taħt l-art, klinika, control room tas-sigurtà, żewġ design kiosks u 140 toilet. L-ilma kollu għal din iż-żona se jittella minn ġibjun kbir li nsab taħt l-ispazju aħdar tal-istess park. Iż-żona se tkun massa b'kameras tas-sigurtà 24 siegħa kuljum. Il-kap tat-taqsima tal-Park Nazzjonali f'Taqali Jason Mikallef spjega kif fl-aħħar kwarta din is-sena dal-post mistenni jilqa' fih l-ewwel minn sensiela ta' kunċerti internazzjonali. Hawnhekk waħdu jagħmel 25,000 metru kwadru, spazju aħdar, concert area and grounds, l-ewwel żona tal-kunċerti tax-xorta tagħha, state of the art, se tkun fil-fema tiegħi game changer għal kunċerti f'Malta, ma rridniex nifqu billi norganizzaw il-kunċerti biss hawnhekk. Hawnhekk ridna ntuħu wkoll bħala spazju uniku ħafna, partikolari ħafna l-familji fil-weekend biex naturalment jiġu għal-rikreazzjoni. Qabel l-inawgurazzjoni tkellmu l-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet u s-Segretarju Parlamentari għax-xogħlijiet pubbliċi Omar Farrugia. Iż-żnejn qalu li dan il-post jissimbolizza l-impenn tal-Gvern fil-ħidma tiegħu għall-bidla proattiva li twassal għal titjib fil-mod kif ngħixu naħdmu.